تيجي قبل على اليوم. تعال الشوتر البروجرام ta' Dan u San imma l-lum naħseb li ħajkunaw id-dan biss għax is-San wasab. Ma Skużawni ftit tard. Skużawni. ma importax, ara, lilkom illi qed narawkom ibatunna fuq dan l-indirizz jekk tiduna ninvestigaw xi ħaġa għall-aħħar ġimgħa. L-aħħar ġimgħa tkun ċar. Kif ġejt tard? Għax illum hija car free day u ddeċidejt li ma niġix bil-karozza. Bil-karozza? Ma ndrax għadha bil-karozza konti ġej. Ma soqx, ġifieri s-saċċina. Ma jimportax, imma illum vera huwa il-jum tal-Car Free Day fejn hawnhekk aħna jdu niġu konxi kemm il-karozza Jiena barsa fil-ħodu niġu konxu mill-lok kemm hawn karozzi żejda, le. kemm hawn karozzi żejda fid-dinja kollha. Jużaw għal-karozza. Il-karozza tal-linja, u żazax ma jaqbdux jixxu karozza. Għalli għandna nibqgħu għaddejjin. Ejja, san, mhux hekk tittaj. Isma' il-karozza Fiha ħafna spejjeż, Vera. L-aħħar darba mort il-belt kelli meeting u parkjajt il-karozza fil-Parlament. Fej parkjaw tal-Parlament. Għawġi il-parkja għalli, hawnhekk jipparkjaw il-poliċi dak naf. Sakkarta. Għax dawk Jisiru. Daqxaj fuq politiċi, ma politiċi żgħar ngħidilhom jis-sindki. U taf illi il-ġimgħa l-oħra bdej bdil-kampanja tiegħi iċċemplux is-sindku ħanajda. Tajjeb, għax vera jċemplulhom fuq kollox. U issa? Ara naqra 4 telefonati oħra għal xejn. U rġajt jgħataw għaliex għandi iktar mistoqsijiet wara s-suċċess li kellna l-ġimgħa l-oħra bil-mistoqsijiet illi jistaqsu lis-sindku li m'għandekx għalfejn jistaqsi lis-sindku, reġa' għandi erba' oħra llum ejja nippruwawhom. Jekk xi ħadd biex isiblek impjieg, il-min iċċempel? Il-Labor Office. Brava, sinjura, mhux is-sindku. Jew il-sindku miskin is-sindku mela kemm ħajjabbuk b'xogħol. Ma vera ċemplu, daw kollha tawhom li sindki differenti daw l-mistoqsijiet. Vera. Jekk taqla ċitazzjoni lil min iċċempel. Il-kunti. Le, ħasra le, l-sindku ħalluh bikwietu. Jekk ikollok problema biċ-ċitazzjoni tiċċempel jew il-leża, jew il-pulizija min ikun tajjeb. Il-pulizija, eżatt, sapproti. Is-sindku żgur le. Eżatt insertajni. Xillum qed induru n-nies. U ngħidulhom biex lilkom is-sindki. Ma solvux viċi sindku mhux xorta ċemplulek. Ċemplulek għal kollox. Kien hemm sindku li qalli anke biex jaqtal Buganvilla ċemplulu. Le nafu li qegħdin hemm biex taqdu n-nies imma iċemplulkom naqra xejn ukoll. Nar terba, nagħmel viżit kull nar terba hawnhekk jiena. Għal daw il-problemi nidi, ġifieri ma l-importanti aħna li fl-aħħar mill-aħħar qegħdin hawnhekk għal-residenti, ġifieri. Le mhux hekk fejn tista' taqduhom imma jkun hemm affarijiet li mhumiex taħt il-kapaċità. Ma aħna m'għandniex ifhimni affarijiet oħra li mhijiex taħt il-kontroll tagħna fimna ma tkun tista' tagħmel xejn imma tkun qiegħed hawn għall-ġetta daw in-nies jiġi jgħidulek kull problema li jkollhom imma għalhekk qegħdin. Tajjeb, thank you, proset. U nagħlqu billi nappellalkom lis-sindku tajjeb tal-li ma raħalu ma noqgħodux inċemplulu fuq affarijiet li m'għandux jasal. U sinjuri baqa l-aħħar ftit jien biex l-avventura tagħna fuq shooter tkun spiċċat ukoll. Emma, jekk taraw xi ħaġa interessanti dejjem ibatunna shooter@dalusan.com jew kellha fuq WhatsApp. U nħoss li għandi naqbad dik id-donazzjoni u mmorru forsi niġbor l-aħħar ftit flus u nwassalha sant il-bib tagħna ta' Puttinu. Inti ħanajdlek x'tagħmel intu s-suq. Għajdilhom li sejjer forsi jitfawlek. Nirranġejja. Bis-sem ta' ħafna minnkom illum ħankunu qed nagħtu donazzjoni ħelwa lil Puttinu b'ħafna inizjattivi żgħar li għamiltu intkom. Ħanurhomkom. Illum wieħed trid. Mela ħsibt li ma narax. 5 euros, hawn no sinjura. Orjulhom. Għadna kemm nar u 5 euros. 1 euro, it's skinny. Okay, yeah. Really? Yeah. Can I give you a small hug? Give me a big hug. Because no one bought anything. It's 2. I'll give you 2. Yeah, take 2. Wara Zemal? 2. L-ewwel 2. Mela, ħu naqra. Daw
Kora Zemal? Ħalli tolbuk tagħti firma, ħalli tingħaqad ma tal-prayer, dajjena xtrajtu minn ħant Ħamrun Ħanina ma nantijin. Issa, u issa nipprovaw naqlaw iktar ħalli jkun qed imur għand Putin. Aħna rajt li għamilna dal-appell, ġibna dal-flok, tlabna mill-inqas 500 euro daw il-flus. Ħalli nibqgħu nipprovaw nżiduhom biex fl-aħħar nagħtu donazzjoni kemm jista' jkun kbira lil Puttinu. U inti ħadkun qed tittina 500 euro. Daw iż-żewġ nisa sbieħ ħajkunu qed jagħtu donazzjoni waħda mill-iktar affarijiet trendi ta' żmien. Tawna daw kollha biex intkom tixtruhom u l-qlieħ kollu bħal dejjem mural Puttino! U lil Puttino ħankunu qed intuhom is-somma ta' 1025 euro. Grazzi lilkom u grazzi lil Puttino. U dak kien kollox għallum, sinjuri, jekk intkom ukoll tixtiequ tibqgħu tgħinu lil Puttino tistgħu tibqgħu tagħmlu dan billi tibatu fuq dawn in-numri ta' hawnhekk jew tkellmuhom direttament fuq il-mezzi soċjali tagħhom. Dak kien kollox għallum il-tawwa, ciao!